Ħan nitkellmu fuq reġistru interessanti ħafna fejn jidħol lil biss. Nilqa' miegħi lil Antoine Camilleri li apparti li huwa gradwat fil-Malti u traduttur, però interessanti t-teżi li ħaħsib jaħdem fuqha u qatt jara kif hawn min jgħidilha ċappetta u ħadd ieħor jgħidilha brazzuletta, pereżempju, kif hawn min jgħidilha kullana u kif hawn min jgħidilha ġiżirana. Ta' huma il-mod ta' kif aħna nilbsu u nsejħulhom ġodin naqra ġew aħjar din nitfa ta' gżira nsejħulhom kliem differenti. Kif inti qabel xejn? Tajb, jas, la jatawelku. Dak l-importanti, x'inti libes illum? Ħalli nitilqgħu minn dak il-punt. Jien daw nsejħilhom jeans, Ejja, mis u ġakketta. u hemm min jista' jsejħilhom differenti. Iva, sib ħafna, eżempju, skont l-istudju li għamilt jiena, il-ġakketta li libes li jeda fuqi, min sejħela ġagaga, Ekku. min coat, ġviri sib ħafna li sejħu mod differenti u mux bil-fors ġviri rġir jew nisa, jista' jkun gbar u zazax, jista' jkun skont il-post minn fejn huma, eżempju jien minn Birkirkara u ċċekkjajt nies li jgħixu minn Birkirkara. U jsejħula differenti wkoll. Iva, avorja tinnota ċertu modelli, ċertu patterns. Li per eżempju nies minn Birkirkara jsejħluhom ċertu affarijiet u nies minn Għawdex jsejħluhom affarijiet differenti. Però m'hemmx restrizzjonijiet ta' periferija, ġifieri. Rajt taħlid kbir bejn Xi drabi jkun hemm kliem fejn ma toħroġ daqshekk varjetà. Bħal pereżempju zip, maġġor kbira tan-nies li intervistajt sejħulu zip. Però mbagħad issib waħdiet l-ewwel hemm, speċjalment iktar kbar, li sejħulu kużak. kużak. Eżatt. U mbagħad terġa' ġieli sibt min jagħmel distinzjoni bejn il-kużak tal-buttuni u il-kużak biż-żip. Ma nafx hekk dika. Jien ma tħaġġ daqshekk fid-dettall f'dak il-każ partikolari, jien li orejthom biss il-kużak tal-qalziet. All right. Però mbagħad hemm affarijiet oħra li fokajt fuqhom, pereżempju il-ħolqa fejn jitlu l-buttuni. Aħna jgħidu l-aċċetta Eżatt. tagħna pereżempju. Eżatt, il-parti kbira tan-nies sejħu l-aċċetta. Però mbagħad iktar fost iż-żgħażagħ hemm notajt it-tendenza li jgħidula jew ħolqa kif għamilt jiena, jew nkella sempliċement toqba. Toqba. Iva. Jista' jkun imma li wieħed itimur għal dan il-kliem iktar semplifikat għaliex ma jkunx jaf it-terminoloġija jew li għandna jew saħansitrax bl-Ingliż għandek ħafna kliem. Dejjem esposti għall-Ingliż u ma nkunux nafu li hemm kliem li wkoll ilu mill-eruq Maltin. Dik f'każi oħra tiġri ħafna, speċjalment fejn jitlu flokkijiet, tipi differenza flokkijiet. Polo shirt, t-shirt, Eżatt. L-Ingliż, fl-Ingliż għandhom ħafna kelmiet separati. Li kull waħda minnhom qed tirreferi għal tip ta' flok partikolari. Pereżempju polo neck. F'moħħok ħajġik mill-ewwel flok tas-suf, tal-kwintwal li jkollu lon. Eżatt. Però fil-Malti mbagħad ma tantx issib dik id-differenza, trid toqgħod tispjega ħafna. Polo neck nibqgħu ngħidulu. Jew nkella taqbad issejjaħlu bl-Ingliż kif jagħmlu ħafna. Polo neck. Ħafna minna naħseb hekk sirna nitkellmu. Eżatt, fil-fatt bħala riżultat tal-istudju tiegħi innotajt li f'aktar minn nofs l-istampi li jurejt lin-nies. Sewwa. Iktar minn 50% minnhom irreferu għall-oġġetti bil-kelma fl-Ingliż. U dik tista' ġelek taħseb tgħid għaliex imma. Forsi għax qed jintilfu ma' żmien, pereżempju kużak qed jintilef ma' żmien, jew nkella forsi sempliċement għax fl-Ingliż iktar sempliċi Naħseb żdiet iktar l-online shopping u awtomatikament enti m'għandna l-ebda sit tal-ħwejjeġ bil-Malti. Ukoll. Tagħmel differenza. Allura il-ħajja, l-istil ta' ħajja li ngħixu dejjem qed ibedna mill-kliem Malti. Però mbagħad fl-istess ħin ma tapplikax għal kollha. Pereżempju l-ewwel semmejt il-ġiżirana. Ġiżirana, speċjalment fost in-nies ta' Birkirkara, maġġoranza assoluta sejħula ġiżirana. Però mbagħad fil-każ tal-Awċin kien hemm il-grupp ta' persuni kbar, nisa u irġiel, sejħula kullana. Kullana, li ġejja mit-Taljan. Eżatt. Però mbagħad iż-żgħażagħ 9 minn 10 sejħula katina. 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 Ġifieri avolja kienu żgħażagħ. 9 minn 10 huwa numru kbir. Eżatt. Jirrappreżenta ammont sew jiġifieri. Lawa. U ġelek taħseb li avolja dhom żgħażagħ, xorta tużaw kelma Maltija
u li forsi għatfadlila żmien tibqa' tintuża forsi anke l-ġenerazzjoni li jmiss ukoll. Qed jiġuni f'moħħi, kliem ma nafx li jekk inti xi riċerkajthomx ukoll, però pereżempju bejn kalzetti jew peduni li ma l-iktar popolari. It-tnejn li huma fil-fatt rithom l-istampi biex nara jekk toħroġ id-differenza bejniethom. Imma fil-parti kbira tan-nies intervistajt sirhom kalzetti, għamlu distinzjoni bejniethom kalzetti normali jew kalzetti osra. Dik kienet id-differenza. Dik biss. Issib min waħdiet imma l-istess li jgħidu peduni, imma waħdiet l-ewwel hemm. U jekk imorru fuq in-nisa, riċipettu jew bra? Dak ma jgħidulhomx, imma n-nisa kien hemm tendenzi fejn jagħmlu distinzjoni bejn kelmiet iktar li appartjenu għalihom, pereżempju il-handbag tan-nisa. Irġiel ħafna drabi sejrhom handbag, kemm jiġifieri żgħażagħ u kemm l-anzjani. Għal basktijiet li ntużaw minn nisa. Eżatt, għal dak in-naqta għalin. Għax imbagħad aħna jisna niddejqu nsejħu handbag għal basket ta' raġel minkejja li jsejjaħ hekk ukoll fl-Ingliż. Imma mbagħad għal basktijiet tal-irġiel għandna l-kliem apposta. Fid-dettall. Però mbagħad in-nisa li notajt għal-kas tal-handbag tagħhom jirreferu għalih jew bħala clutch jew bħala portmoney, issib ħarġet differenza bejnietom. Mhux sempliċement isejħulu handbag, Mhux handbag. U aktar konxi mela tal-moda. Eżatt. Iktar minn kollox. U kartiera jew portmoney rajt xi differenza? Portmoney mhux daqshekk ħarġet, li ħarġet apparti minn kartiera wallet bl-Ingliż. Imma l-iktar li ntużat kienet kartiera. Kienet kartiera. Xi kliem ieħor li rajt differenza fir-reġistru? Il-famuż naħseb slippers jew papoċ. Dak li eżempju tmur bih għal xi ħadd każwali, jew nkella dak li tmur għal ġim bih biex titrenja. Minn Birkirkara il-maġġoranza tagħhom kbira sejħulu slippers, ġifieri jien inkluż jien minn Birkirkara u anke familti ġifieri kollha slippers nsejħulhom. Però mbagħad minn Għawdex iktar papoċ. Li mbagħad fil-każ ta' Birkirkara tiġi bil-kontra, papoċ jien f'moħħi immur għal dak tas-sodda. U ta' Għawdex imbagħad kienu bil-kontra. L-slippers kien hemm min jirreferi għalihom. Jirreferi għalihom bħala iżraben li tuża ġewwa ġifieri. All right. U żarbun dejjem jibqa' żarbun jew inkella għandna wkoll xi terminoloġija differenti. Żarbun ħafna drabi baqa' żarbun li kien hemm distinzjoni għal boots. Imma l-istess ħafna drabi isejħulu sempliċement boots kienu n-nies. Jekk immorru fuq ħwejjeġ oħrajn li l-biss qed naraw jinbidel ukoll. Ġifieri jekk nitkellmu fuq il-ħwejjeġ tal-irġiel, reġgħet daħlet sew is-sidrija sa 10 snin ilu s-sidrija kienet dejjem fil-parti klassika mallum il-ġurnata qed naraw anke b'mod casual li wieħed jilbisha. Tara xi differenza fiha? Issa fil-passat nieħu gost semmejt sidrija. Sidrija qabel kienet assoċjata jew ma' nies ta' klassi għolja, jew inkella ma' nies li jaħdmu li imma biex jilbsuha bħala xi ħaġa jew biex juru x-xogħol tagħhom, jew inkella għal xi okkażjoni speċjali. Però diffiċli tgħid fejn tmur il-moda għax kuljum tinbidel. Ekku. U nisfaw ħafna drabi influenzati mill-isfera internazzjonali aħna. Jiġifieri diffiċli tipprevedi l-imkliem ħajrġgħu l-oġġetti ta' ħwejjeġ ħajrġgħu jidħlu jew l-imkliem ħajrġgħu jidħlu magħhom. Però l-mod kif nirreferi għalihom. Pereżempju jekk nitkellmu fuq il-brieret, issa qed nerġgħu naraw qisu il-kelma hija li ħajkun paradoss, qed nevolvu imma lejn moda mill-ġdid tal-passat fejn jidħlu ċertu brieret iktar tradizzjonali, kappun pereżempju, li sa ftit ta' żmien ilu ma kenniex daw, konna jew kappell jew beritta ħanejdu. Dawk studjajthom ukoll rajt xi differenza fihom? Użajt xi ftit eżempji ta' brieret u fil-fatt semmejt kappun int kien hemm min irrefera għal beritta klassika, ġifieri, bħala kappun. Jew anke kappa kien hemm ħafna differenza, però dik kienet fin-nies aktar avvanzati fl-età. Fiż-żgħażagħ kważi esklusivament irreferew għalija bħala beritta. Però għax il-beritta ta' dak iż-żmien kienet il-kappun u issa qed nerġgħu naraw li wieħed qed jużah iktar. Jew inkella jinnaf kappell bil-faldi, jew hekk dawk tħalt fihom. Dik ma tħallx daqshekk fid-dettall li tħalt provajt il-kappell ta' tiben affarijiet hekk biex forsi nara jekk joħorġu xi differenzi, imma l-istess fin-nies limitati li ċċekkjajt jien ma tantx ħarġet daqshekk differenza. Li kieku
intervistajt iktar nies, għax jien kull maqbad grupp ta' 40 nies. 20 minn 40 Birkirkara. persuna ġifieri. Eżatt, 20 minn Birkirkara, 20 minn Għawdex. Kieku qbad numru kbar ta' nies jista' jkun li kienu joħorġu iktar differenzi jew iktar tendenzi tinnutom iktar. Imma fil-istudju limitat li kelli ma ħarġux daqshekk. Meta apparti l-istudju fuq il-klim, rajt li il-Malti sar aktar konxju ta' xilbes jew ma tantx jagħti każ, mod ġeneriku għall-aħħar. B'mod ġenerali, naħseb tista' tgħid li iva, għax anka dal-aħħar ma nafx hekk hux qed ninnotajjin biss, imma l-irġiel qed isiru iktar konxji ta' dak li jilbsu. Naqblu. Anka forsi ħabba l-avvanz tat-teknoloġija, kollox qed jidher fuq l-internet, jiġifieri. Jiġifieri naħseb eħeb, l-irġiel qed isiru iktar konxji tagħha. U għalix li, ġifiri għanna kol dritt. Ek, mux biss dritt jena nejt għanna id-dmiru koll li naraw li nilbsu surit in-nies, ek xej, u għaturija kol ta' rispett lejn il-personalità u maħħom. U eżatt, u bla ma trid, dak li tilbes qed jirrifletti sa ċertu punt int minn int tħalli l-ewwel impressjoni tiegħek skont dak li tilbes. Ġifieri jekk tagħti kassew dak li tilbes, qed tħalli impressjoni tajba fuq dak li jkun. Min jaf kemm hemm nies forsi għadna kemm xejn għadu kemm xejn kiesa ħit-temp, imma min jaf kemm minn hawn laqleb ftit jibdew jilbsulek ħafna nisa li jaħdmu d-dar, pereżempju, il-gejxa. Dik tħalt fiha wkoll? Affarijiet hekk ma tħallx fihom. Infatti dik kienet xi ħaġa mill-punti li semmejt fil-konklużjoni tat-teżi li jien l-istudju tiegħi kien pjuttost ġenerali. Stajt nidħol ħafna iktar fid-dettall fil-professjonijiet, għax kull professjoni kollha tip tal-bis-saħħa ħafna drabi, jew eżempju l-uniformijiet tax-xogħlijiet. Dawk ma tħallx fihom, ġifieri ta' min xi darba jkun hemm xi ħadd jesplorhom ukoll għax joffru naħseb varjetà sabiħa ħafna u anke bħala lessiku u reġistru għalih ukoll. Ġifieri daqshekk fid-dettall mbagħad ma stajtx nidħol. Għax interessanti kemm hawn inħawi differenti li jirreferu għaliha b'mod differenti. Ġifieri hawn min jirreferi l-gejxa l-libsa ta' taħt, għaw minn jgħidilhom mbagħad il-biċċa ta' ċarruta. Eżatt. Apparti li hawn minn ċarruta u biċċa jista' jkun qed ifissru l-istess, però l-iktar kelma li toġobni jiena u hekk nieħu pjaċir ngħidha hija kelma oħra l-raincoat. Ma nafx jekk smajtix jew tħalt f'dak l-istudju wkoll. Raincoat u rejt stampi tagħha. Biss imma ħafna drabi referew għalija bħala raincoat jew ġaketta tax-xita. Biss. Mhux biss ikun hemm waħdiet fejn forsi ma tantx ikunu mitla tagħha. U allura jirreferu għal iktar milli jużaw terminu jiddeskrivuha. Għandek bżonn li jsejħula inċirata. Inċirata. U hemm min jagħmel distinzjoni bejn inċirata li hawn inċiter u raincoat li mbagħad tiġi ġaketta tax-xita. Eżempju jien kieku inċirata nifhem biha dik li tqiegħed barra mid-dar, ħabba trap jew. Hemmhekk tagħmel naħseb id-distinzjoni hija skont l-era li wieħed. Però mhux biss għax reġistru dik tfisser huwa ġabra ta' kliem marbut ma' qasam. Sewwa. Ġifieri dak li f'qasam xi ħaġa tista' tintuża b'mod, f'qasam ieħor jekk tuża l-istess kelma tista' tfisser differenti. Il-każ ta' inċirata jagħtah dak. Jien nirringrazzjak ħafna. Ringrazzjak. Forsi tibda tiċċekkjanna x'issejħu cufflinks bil-Malti. Għax hawn min isejħilhom tewmin, hawn min joħodha mit-Taljan ġemelli, però forsi tista' tagħtina wkoll xeħiel ukoll fl-istudju li jmiss. Għandu iktar xogħol biex tibqa' tir-riċerka, imma tħallini xarwelin. Għax ovvjament inti fuq l-ilbiss irridu dejjem nibqgħu navvanzaw. Grazzi ħafna lilek u ħanerħila